Id-deċiżjoni meħuda mill-Ministeru ta' Ostingat fl-2007 biex iġib 3 awtoritajiet tat trasport taħt kappa waħda it-Transport Malta wassal biex il-binja li mbniet apposta fil-Marsa ma kellix spazju biżżejjed biex tilqa' fiha id-Dipartiment tal-Manutenzjoni. Għalhekk kien għata maħżen qadim magħruf bħala Shed 1 biex ikun jista' jakkomoda l-apparat kollu. Dan wassal sabiex qatt kbir ta' għodda speċjalizzata u użata mit-taqsima tal-manutenzjoni spiċċat bla użu għar-rimi. L-apparat jiswa 20,000 euro u jinkludi apparat tal-addasa, generators, settijiet tal-welding biex jaħdmu f'qih il-baħar. Wara l-elezzjoni tal-2008 Gvern Nazzjonalista għadda l-istess maħżen lil Virtu Ferries biex topera t-terminal tat-tluq u l-waslit tal-passiġġieri. Minħabba f'hekk Transport Malta għamlet 5 snin tgħaddi x-xogħol kollu ta' manutenzjoni lil privat minkejja li kellha dipartiment responsabbli għal manutenzjoni bl-impjegati spiċċaw imwarba u prattikament ma jagħmlu xejn. Għal mistoqsija parlamentari li kien għamel deputat Laburista Joe Sammut dwar ix-xogħol li kienet isir mid-Dipartiment tal-Manutenzjoni tat Trasport Malta, Ostingat kien wieġeb biss li Transport Malta kellha żewġ dipartimenti mingħajr ma speċifika x'servizzi kienu qegħdin joffru.